Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Illum waqt Knockabout Sicilia ser nesploraw il-villaġġ ta' Marzamemi bil-lejl. Fis-sajf, Marzamemi jitrasforma ruħu b'atmosfera maġika li żgur tolqot lil kulħadd. It-toroq dojq ta' Marzamemi jiddu taħt id-dawl tal-qamar bil-lejl. L-atmosfera rilassanti u mill-isbaħ żgur li tkun perfetta għal passiġġata qrib il-baħar. Il-lejla għal Marzamemi. Dalodu minn Pozzallo batti triq tiegħi lejn Marzamemi. Soqt lejn il-kosta ta' xlok ta' Sqallija. Jiena u nsuq gawdejt ċeni mill-isbaħ tal-kampanja mimlija siġar ta' żebbuċ, vinji u eliqi bis-siġar tal-ħarrub u tal-lews. Din iż-żona hija magħrufa għar-rikkezza agrikola tagħha u tara meded kbar ta' art agrikola, speċjalment fiż-żona ta' madwar Ispika u Rosolini. Hekk kif tasal lejn Marzamemi, il-pajsaġġ jibda jinbidel b'aktar veduti kostali u sinjali tal-wirt tas-sajd tar-raħal. Aktar ma tersaq qrib, aktar tinnota l-ilmijiet ċari tal-Baħar Jonju, indikazzjoni li qed toqrob lejn id-destinazzjoni tiegħek. Ix-xemx niżlet u s-sema ta' Marzamemi intliet bil-kwikeb. Illum b'differenza waqt Knockabout Sicilia ser naraw il-ħajja ta' bil-lejl ta' raħal ta' Sajjida, dan ir-raħal ta' Marzamemi. Hawnhekk jitrasforma f'post maġiku bil-lejl, bit-toroq grazzjużi u l-pjazza ewlenija tiegħu jieħdu atmosfera vivaċi u vibranti li tiġbed ħafna u ħafna viżitaturi. Marzamemi huwa ċentru ta' attività soċjali u x'inhu l-mod ta' rilassament favorit tiegħek fil-għaxija Marzamemi żgur ser jissodisfak. Il-qalba ta' Marzamemi hija Pjazza Reġina Margherita. Din il-pjazza tassew tieħu l-ħajja fil-għaxija. Id-dawl fil-pjazza joħloq atmosfera mill-isbaħ, iddisinjat b'mod li jenfasizza l-ġmil tal-Palazzo Storico, ta' Villa Dorada u anke tal-Knisja ta' San Francesco di Paola. L-atmosfera hija vivaċi, bin-nies tal-lokal kif ukoll turisti jinġabru biex igawdu l-arja friska ta' filgħaxija, imdawrin ma' mejda, igawdu xikla tajba ħut u jisimgħu mużika tipikament Siċiljana. Pjazza Reġina Margherita hija mdawra minn bini storiku u d-dija ġentili tal-fanali ittik esperjenza veru Siċiljana. Ir-ristoranti u t-trattorija fil-pjazza u tul ix-xatt joffru ikel awtentiku Siċiljan. Hekk kif jitla l-qamar fuq Marzamemi m'hemm xejn isbaħ milli tqatta s-serata tissoċjalizza hawnhekk bil-qiegħda fi Pjazza Reġina Margherita u min jaf forsi tordna xi platt tradizzjonali Siċiljan bi frott il-baħar frisk jew inkella xi aġin tipiku, kollox akkumpanjat b'aperitiv speċjali Siċiljan. Hawnhekk hija l-qalba tar-raħal. Hekk kif l-estate mill-ikla tiegħi anqlet lil kurzità ta' xemm aktar x'nara f'Marzamemi u għalhekk tlaqt nippassiġġa. Matul ix-xhur tas-sajf, Marzamemi fil-għaxija ta' kuljum jospita suq artiġġanali. Dawn l-artiġġana joffru varjetà ta' oġġetti magħmulin bl-idej, inklużi ġojjellerija, ċeramika, aċċessorji tal-ġilda u snajja oħra tradizzjonali. Dan is-suq huwa l-post ideali fejn inti tista' tixtri tifkiriet u rigali li jirriflettu il-veru snajja u artiġġanat lokali. B'ċejjeċ oħrajn jirriflettu wkoll oġġetti kemm xejn mhux tas-soltu. F'Marzamemi jittella wkoll festival tal-arti u tas-snajja. Il-festival artieri huwa wirja eċċezzjonali għall-artiġġana, disinjaturi, illustraturi, stilisti, ħajjata u ċeramisti minn madwar l-Italja kollha. Dawn l-artisti mhux biss jesebixxu x-xogħol tagħhom, iżda wkoll joffru wirja dettaljata tax-xogħol jinħadem li jippermetti lill-viżitaturi jagħtu ħarsa mill-qrib lejn il-proċess ta' kif isiru prodotti magħmulin bl-idejna.
Dan il-festival normalment jittella fl-aħħar ta' Lulju jieqpa' dej Awwissu. Jekk intom qegħdin tippjanaw żjara fi Sqallija s-sajf li ġej, għamlu nota ħalli ma tinsewx u tkunu ċerti li żżuru Marzamemi u tesperjenzaw festival artieri. Però sajna ħankompli l-passiġġata tiegħi u qabel nieqaf fuq dak it-tilar għax rajt xi ħaġa toġobni. Huwa impossibbli li tirreżisti u ma tixtri xejn minn hawnhekk. Dawn kreazzjonijiet uniċi, oġġetti li jibqgħu ifakruk fil-mawra tant speċjali tiegħek fi Sqallija. Jekk qed iżżur Marzamemi bit-tfal, żgur li ser tagħmel waqfa ħdej dan il-karużell. Dan il-karusell kulurit ikompli jżid fl-atmosfera vivaċi ta' Marzamemi bil-lejl. Inkun onest magħkom, għaddili mir-rasi li nirkeb dan il-karużell għax kif jgħidu darbtejn insiru tfal, però qaluli li kont twil wisq u nispikka. Fuq wara tal-karużell il-maħta attrazzjoni oħra. Din id-darba mhux għat-tfal biss. Trampolin. Issa li niżil l-ikel jiena ħanara naqra kemm jien kapaċi għall-akrobaziji, però ħamorru għal waqfa żejra ta' riklami sadattant nilħaq nilbes kollox u ssibuni lest biex nurikom x'naf. Eqgħu hemm. Knockabout jirringrazzja lil Int li qed issegwi Knockabout Sicilia, taf li dal-waqt San Martin aħna naqadna flimkien ma' Good Earth biex lil xi ħadd minnkom nimlowlu l-borża ta' San Martin. Kif tipparteċipa? Idħol fil-paġna owenbonnici.tv. Sib ir-ritratt tiegħi flimkien mal-borża ta' San Martin ta' Good Earth u ħallili messaġġ. U b'dak il-messaġġ tkun qed tittanta xortik biex tkun rebbieħ. Jiena lest, armat u marbut. Ħanaraw naqra x'ħajrna x'ili nagħmel. Tlaqna. Ara veru darbtej insiru tfal, Lejl f'Marzamemi hija esperjenza verament maġika, speċjalment meta tieħu passiġġata tul ix-xatt. Dawn il-modijiet tal-ġebel verament sbieħ b'naqra ziffa friska verament jiġu apprezzati aktar bil-lejl. U kemm nixtieqkom qegħdin hawnhekk sabiex tkunu tistgħu ixxommu xriħa sabiħa hawn ta' baħar. Meta titkellem fuq Marzamemi, impossibbli ma semmix it-tonnara ta' Marzamemi. It-tieni l-iktar tonnara importanti fi Sqallija wara dik ta' Favignana. Gaetano jistidinni fuq il-lam tax-xogħol tagħhom fejn isseħħ il-maġija kollha. Hawnhekk huwa l-post fejn tiġi preparata l-bottarga. Knockabout qiegħed jiġi mixjup lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. If it's bacon, it's Fior di Vita. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Knockabout qiegħed jiġi mixjup lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement.
Dalgħodu minn Pozzallo batt it-triq tiegħi lejn Marzamemi, soqt lejn il-kosta ta' Xlok ta' Sqallija. Ix-xemx niżlet u s-sema ta' Marzamemi intliet bil-kwiekeb. Hawnhekk jitrasforma f'post maġiku bil-lejl, bit-toroq grazzjużi u l-pjazza ewlenija tiegħu jieħdu atmosfera vivaċi u vibranti. Hekk kif jitla l-qamar fuq Marzamemi m'hemm xejn nisbaħ milli tqatta s-serata tissoċjalizza hawnhekk bil-qiegħda fi Pjazza Reġina Margherita u min jaf forsi tordna xi platt tradizzjonali Siċiljan bi frott il-baħar frisk jew inkella xi aġin tipiku. Dan is-suq huwa l-post ideali fejn inti tista' tixtri tifkiriet u rigali li jirriflettu il-veru snajja u artiġġanat lokali. Ara veru darbtej insiru tfale. Lejl f'Marzamemi hija esperjenza verament maġika, speċjalment meta tieħu passiġġata tul ix-xatt. Dawn il-modijiet tal-ġebel verament sbieħ b'naqra ziffa friska verament jiġu apprezzati aktar bil-lejl. U kemm nixtieqkom qegħdin hawnhekk sabiex tkunu tistgħu ixxommu xriħa sabiħa hawn ta' baħar. Id-dawl tal-qamar jirrifletti fuq l-ilmijiet kalmi tal-port ta' Marzamemi. Id-dajjes tas-sajt miżbuin b'kuluri tipiċi jitbandlu bil-mod mar-ritmu tal-mowġ u joħolqu atmosfera ta' serħan il-moħħ li takkumpanja l-pass tiegħek. Is-silwett tat-tonnara l-antika bil-ħitan karatteristiċi isemmu l-istorja profonda tar-raħal. Mixja bil-lejl tul ix-xatt f'Marzamemi huwa mod mill-isbaħ kif tesperjenza dan it-teżor Siċiljan u toħloq memorji dejjema. Meta titkellem fuq Marzamemi, impossibbli ma semmix it-tonnara ta' Marzamemi. It-tieni l-iktar tonnara importanti fi Sqallija wara dik ta' Favignana. Hawnhekk f'Marzamemi ssib numru ta' fabbriki żgħar artiġġana li jispeċjalizzaw fit-tonn. Ħafna minn dawn il-fabbriki artiġġanali huma mmexxija minn familji u spiss issib li dawn il-familji ikunu ħerqana li jaqsmu l-istejjer u l-għarfien tagħhom dwar it-tonn miegħek. Illum kelli l-opportunità niltaqa' ma' Gaetano. Il-familja tiegħu ilha mill-1931 fl-industrija tat-tonn hawnhekk f'Marzamemi. Gaetano jispjega li huma jiffukaw fuq il-proċessar tradizzjonali tal-ħut. Huma magħrufa għal preservazzjoni tal-metodi awtentiċi tas-sajt u li proċessar tat-tonn sqalli. Jekk intom bħali taqalkom żaqkom għall-ħut u għall-imluħa hawnhekk tafu tqattaw naqra ħin mhux ħażin. Qiegħed ma' Gaetano u nixtieq nisma' minn għand Gaetano minn dawn il-prodotti kollha tat-tonn li huwa l-favorit tiegħu. Gaetano, da tutti questi prodotti del tonno, qual è il tuo preferito? Sicuramente, senza dubbio, il tonno rosso, perché è quello da dove siamo partiti. Tu pensa, considera che mio nonno... Gaetano kompla jgħidli li kien in-nannu tiegħu stess li beda kollox fil-familja. Meta wasal f'Marzamemi fl-1931 u mill-ewwel sab xogħol ta' sajjied. Kien f'dawn l-ilmijiet stess fejn tgħallem u ħadem fl-għarfien ta' snajja. Gaetano ifakkar ukoll is-sigriti moddija lilu mix-xogħol ta' xbiki sal-preservazzjoni tat-tonn, partikolarment bl-użu tal-melħ biex jiġi żgurat li jista' jitgawda ħafna wara li jinqabad. Gaetano, io quando vengo a Marzamemi vengo sempre a cercare la bottarga, che è così speciale e così gustosa. Hekk kif tkellimna ma stajtx ma nsemmix il-varjetà ta' tonn favorita tiegħi, il-bottarga. Gaetano jitbissem
u jgħidli li l-bottarga ġejja minn tip ta' tonn imsemmi tonno rosso. Jispjegali li l-proċess tal-ħidma tal-bottarga intiret minn ġenerazzjoni għall-oħra. La darba l-bajt tat-ton jinħażad, jiġi mmellaħ u pressat bir-reqqa, imbagħad jitħalla jinxef għal ġimgħat sħaħ sabiex tiżviluppa ir-rikkezza distintiva tiegħu. Gaetano jistidinni fuq il-lan tax-xogħol tagħhom fejn isseħħ il-maġija kollha. Hawnhekk huwa l-post fejn tiġi preparata l-bottarga bis-snin ta' tradizzjoni wara kull fażi tal-proċess. Eżatt, tridu tiġu Marzamemi biex tkunu tistgħu xommu din il-bottarga kemm saporita. U jkompli jispjegali li l-bottarga tiġi f'żewġ kuluri distinti. Wieħed ambra debi u l-ieħor kannella skuru u aktar intens. Ke differenza ċe? Kurjuż, insaqsih jekk il-kulur jiddefinixxix it-toma tal-bottarga. Gaetano jispjegali li filwaqt li t-toma tvarja ftit skont il-kulur u aktar il-proċess ta' maturazzjoni li jiddefinixxi t-toma. Iż-żewġ varjetajiet huma delizzjużi b'differenzi sottili fit-toma. Jidher ċar li l-bottarga hija aktar minn sempliċi delikatazzjoni immija xhieda ta' ġenerazzjonijiet ta' snajja, ippreservata u titgawda f'kull porzjon. Gaetano għadu kemm spjegali li hawnhekk Marzamemi jgħidulu l-aġin ta' nofs il-lejl meta jużaw il-bottarga, sempliċement naqra tom moqli fiż-żejt u mbagħad tħawwat l-aġin miegħu kif kollox ikun lest tħokk naqra bottarga fuq l-aġin u għidli naqra xi platt qiegħed tiekol. Knockabout jirringrazzja lil Għalik li qed issegwi Knockabout Sicilia għandi appell meta f'kumpanija mal-ħbieb jew anke jekk qed tirrilassa waħdek, Pletter Salumi jinżel qasel. Flimkien ma' Fjord de Vita nixtiequ nisimgħu minn għandek min fost sħabek ma tiddejjaq xejn taqsam magħhom Pletter Salumi Fjord de Vita. Biex tipparteċipa sempliċi ħafna. Idħol fil-paġna ta' Facebook tiegħi owenbonnici.tv, sib ir-ritratt tiegħi flimkien ma' Salumi Fjord de Vita u ikkummenta għandna b'isem u kunjom il-min tixtieq tinnomina biex ikun rebbieħ ta' din il-kompetizzjoni. Marzamemi wara nżul ix-xemx huwa taħlita ta' seħer storiku u enerġija vibranti. Hawnhekk tesperjenza arkitettura mill-isbaħ, ikel mill-itjeb, mużika kif ukoll seħer ta' ħajja komunitarja. Dawk li ġieli żaru Marzamemi żgur ser jaqblu miegħi. Marzamemi huwa raħal li ma tixba' iżuru qatt. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Cupra Born, full electric. At Continental Cars. Koliosh Authentic Greek Yogurt. United Colors of Benetton. Firm B Pulicino, suppliers of building material, DIY and home improvement. Għandi appell għat-telespettaturi żgħar ta' Knockabout Sicilia. Flimkien ma' United Colors of Benetton irridu narawkom bl-uniformi tal-iskola. Ibatuli r-ritratti tagħkom messaġġ privat fuq il-paġna owenbonnici.tv u dak ir-ritratt li tibatuli grazzi għal United Colors of Benetton tistgħu terbħu aċċessorji biex tgawduhom l-iskola. Qed nistenna minn għandkom.